دارفستا ستجي واصلة ليلكم من بيوتي وزدم و جيم بريكر. Antonello Bella jsalmilkom u jilqakom għal 55 episodju mis-sensiela l-intervista. Il-lejla il-kamra sportiva tiftaħ uffiċjalment l-impenji tagħha għall-istaġun tal-Formula 1 fejn ser nibdew niddiskutu l-kampjonat il-ġdid li ser jibda propju 10 tim oħra millum ġewwa l-Baħrejn. Din l-introduzzjoni ser inqasmuha fit-tnejn. Illum ser nitkellmu fuq it-timijiet li mistennija jokkupaw it-tieni parti tal-grid fil-waqt li l-ġimgħa d-dieħla ser niddiskutu l-ambizzjonijiet tat-timijiet li mistennija jiġġieldu għar-rebħ tal-kampjonat. Illejla kif qegħdin taraw għandna tliet mistednin li ġejjin tista' tgħid minn kull parti ta' dina t-tieni nofs tal-grid u dawn huma Mario Azzopardi, il-viċi amministratur tal-paġna Dilettanti Maltin tal-Formula 1 u partitarju ta' Sebastian Vettel, Wayne McAuliffe, partitarju ta' l-Alfa Romeo u wkoll editur tal-paġna Ħajjitna Sport, u Fabien Zara, partitarju tal-Williams u amministratur tal-grupp fuq Facebook Formula 1 Fan and Classic Cars. Qabel ma nkomplu nixtieq ukoll inħodu l-okkażjoni biex uffiċjalment inħabbrilkom li Wayne ingħaqad ftit tal-ġimgħa ilu wkoll mat-tim tal-kamra sportiva fil-fatt riċentement Wayne beda juħsib ukoll l-artikli relatati mal-futbol Taljan kif ukoll ma' lobbiet oħra tal-futbol Ewropew li jkollna f'nofs il-ġimgħa. Għaldaqstant Wayne uffiċjalment nagħtik merħba fin-netwerk tagħna, grazzi tal-li aċċettajt ukoll l-istadina li tingħaqad f'dan it-tim. U biex nibdew nixtieq li forsi tgħaddilna l-ewwel messaġġ l-segwaċi tagħna lejla jekk jogħġbok. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzjak Antonello tal-li tajtni l-opportunità li ddaħħalna mat-tim tal-kamra sportiva. Xejn dakinhar li qed li biex nidħol miegħek fil-paġna tiegħek biex nikteb xi artikli meċċle. Il-passjoni issa sar hobby tiegħi li nikteb kif fuq futbol, kif fuq Formula 1. Illum nirringrazzjak tal-li invitajtni għall-intervista fejn qed niddiskutu dwar l-istaġun li ġej tal-Formula 1 u looking forward biex ikopli naħdem miegħek għall-futur. Ukoll grazzi tal-kontribuzzi li ġobdej tagħti u nemmen li ser tkompli tagħti ukoll fil-futur. Bħalissa hemm ukoll għaddejjin diversi avvenimenti sportivi u kellna wkoll l-ewwel riżultati mit-tazzi Ewropej tal-logħbiet mill-UEFA Europa Leagueom il-UEFA Europa Conference League illi wkoll sejjer nurikom bħalissa mill-logħbiet li kellna l-intlabu kmieni is-Sivilja rebħet 1-0 kontra l-West Ham mill-UEFA Europa League. UEFA Europa Conference League kif qegħdin naraw Roma tirbaħ kontra Vitesse barra minn dara. Rebħa minima wkoll għall-PAOK Salonika kontra il-Gent. Slavia Praga tirbaħ 4-1 kontra il-Linz tal-Awstrija fil-waqt li l-Feyenoord jieħdu vantaġġ ta' 3 gowls lura ġewwa l-Olanda u wara rebħa ta' 5-2 ġewwa Belgrad kontra it-tim ta' Partizan. Bħalissa hemm ukoll għaddejjin xi lobbiet mill-Kazu Premier League Darts fejn diġà rajna li Michael Smith jikkwalifika l-kwarti tal-finali wara rebħa ta' 6-1 kontra Gary Anderson. Bħalissa wkoll għaddejja l-logħba bejn Peter Wright u Johnny Clayton, logħba li nistgħu ngħidu hekk għaddejja fil-battuti finali tagħha. Clayton illi wkoll qed jitfa' id-darts fil-leg deċiżiva
kontra il-numru wieħed il-ġdid tad-dinja, fil-fatt Johnny Clayton jirbaħ 6 b'5 lill-aħbar li wkoll daħlet friska friska issa, Volder l-ewwel semifinali ħatkun bej Michael Smith u Johnny Clayton, jonqos it-tielet logħba bej Michael Van Gerwen u James Wade biex naraw min minnhom se jilgħab kontra Joe Cullen, Joe Cullen li diġà ħabaj wara illi Gerwin Price kellu jirtira għall-logħba l-logħba tal-lejla minħabba inġej li kellu f'idejh. Barra minn hekk ukoll bħalissa għaddejjin diversi logħbiet mill-Premier League, 36 minuta lob, Norwich Chase Chelsea 2, Wolves 3 Watford Chain, Southampton 1, Newcastle 1, 21 minuta lob, Leeds United Chase Aston Villa Chase. Matul il-program u kol, serena ġurnaw kon fuq il-lobiet Atalanta Bayer Leverkusen mill-UEFA Europa League u Barcellona Galatasaray mill-UEFA Europa League, aġġornamenti li u kol setaraw fuq il grafika jidru live fil-waqt li mill-Conference League Leicester City Stad Ren ħatkun il-logħba li ħankun qed ukoll nagħtu iżjed importanza leja għandna diġà aġġornament fejn il-Copenhagen marret minn fuq ġewwa Eindhoven kontra l-PSV Eindhoven. Qabel ma nibdew min irid jgħid tiegħu fuq dak kollu li qed niddiskutu lejla fil-frittu duso kemm tħallu il-kummenti fuq sezzjoni li għanna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Insomma, jiena għalissa tkellim biżejjed wasal iż-żmien ukoll illi inħalli il-mikrofonu f'idejn il-panel tagħna. U l-ewwel argument li nixtieq inqajjem għalkemm kienet ukoll introduzzjoni dovuta. It-tema li għażilt għall-programm tal-lejla illi hija regoli ġodda illa li xser ikollna regolamenti ġodda minn dan l-istaġun imma ambizzjonijiet qodma. Kif tistgħu tapplikaw dan il-ħsieb b'mod ġenerali mat-tim illi żommu miegħu? Jibda Mario u mbagħad Fabian u mbagħad Jala wejn? Rigward mat-tim li nżomm jiena, l-Austin Martin naħseb bħalissa għadhom tista' jgħidu bikri u kmien biex ngħidu x'jistgħu jagħmlu ma jagħmlux. Għax nemmen li fit-testing ma turix x'taf madak, però nemmen li Austin Martin għadhom fl-istess ilma li kienu sena l-oħra kif jidhru l-affarijiet. Jiġifieri dik li naħseb rigward l-Austin Martin għax s-identifiet il-isom magħhom. Fabian? Meta minni, dini ħatkun l-ewwel Williams li mhix Williams ta' veru, ġifieri. Però għaliex minħabba l-bidla fil-management, il-karozza s-sena l-oħra kienet bbażata fuq sena ta' qabel. U dawn huma verament din tista' tgħid li hija l-ewwel Williams bil-management il-ġdid. U meta inti kollok regolamenti ġodda, dejjem tkun opportunità meta tkun fuq in-naħa tal-isfel tal-graduatorja, ikollok l-opportunità li tagħmel xi ħaġa differenti. U tista' dejjem tkun is-sorpriża għax ma jkollokx titlef, minn għandux jitlef ikun timijiet ta' quddiem. Niftakru tajjeb li fi 2014, per eżempju, l-Williams fi 2013 kienu fl-aħħar net tal-graduatorja fi 2014 kienu pratikament protagonisti. Bil-maqlub ġara, per eżempju, meta nbidlu f'regolamenti fil-98 li l-istess, il-Williams minn qoddim spiċċaw wara, spiċċaw midfield. Daw l-affarijiet dejjem jiġru, ġifieri kellna wkoll niftakar il-McLaren fil-98, il-Brown fil-09, il-Mercedes fil-14, ġifieri jista' jkollna mixed affarijiet li ma konniex nistennew jew ma konniex naraw fl-aħħar snin. Wejn? Għalma semma ta' Fabian, dawri l-għomenti ġodda ħajġi biex tibdilit fi klassifika zgur, pero lan ta' tal-Alfa Romeo jibqa li ikunu fil-punti b'mod regolari, palma konna fil-2018 u l-2019. Ovvjament jitku realistiku, ma nistax bħala jena li nżomma tim zaħi, ma stax naqbotu nejt li nixtieq li ġib tlet posti u erba' post fil-klassifika. Jitku realistiku, il-budget diffiċli tikkompara ma' dak ta' Red Bull tal-Mercedes u timi tikbar l-oħra. Jiġifieri jiena jekk inkunu fl-istess ilma fejn konna fl-2019 inkun pjuttost sodisfatt.
Mario, Sebastian Vettel se jibda it-tieni staġun tiegħu mat-tim tal-Aston Martin li kif rajna anke mill-kummenti li ntqalu fil-ħruġ tal-karozza tagħhom, il-President Lawrence Stroll ħabbar li t-tim għandu pjan ta' 5 snin biex dawna jirbħu l-kampjonat. Kemm taħseb li fid-dawl ta' regoli l-ġodda l-esperjenza tal-Ġermaniż se tkun importanti biex l-Aston Martin jibdew rasqin lejn it-timijiet ta' fuq? Jien nagħmel l-esperjenza tgħallem, però aktar ma tgħallem l-esperjenza jgħallem it-tim. Naħseb l-Aston Martin alright għandu pjan ta' 5 snin, di dal-pjan ta' 5 snin xbajna nismaw anke f'diversi timijiet jgħid li għandi 5 snin għaw min innexxa u min ma jnexxiex. Però Vettel ħajjen żgur bħala esperjenza. Stroll ħaj jitgħallem kif il-ħafat għadu għet jgħamil fċertu tiġrijiet kien tajjeb ħafna. U l-introduzzjoni naħseb li nemmel li ħadġib l-Aston Martin u d-dim l-introduzzjoni ta' Mike Craig, il-CEO li laħat mifluħ għatma. Ġifiri naħmel li dak huwa il-pivit li statejn bħalma kien biex niftehmu mal-McLaren, sidil mal-McLaren. Naħmel l-Aston Martin għandhom il-fondi li huwa Lawrence Stroll, issa ġabu il-moħħ li jista' jgħin. Mhux qed imqtar lill-lott man kuljum mhux ħanejdu lek għax dejjem ngħidu ħażin jiġifieri mandaħ in-nies. Qed nirreferwa lott mar Zafnauer. Ġifieri dan. Ma nemmen dan minn rajt fuq u anke kif ma' BMW kien diġà ħadem ma' Sebastian Vettel meta fi 2006 meta kien test driver u mbagħad meta beda ma' BMW sauber jiġifieri. Hemm ċertu elementi li jistgħu jaħdu iktar it-tim u the way forward. Minħarba ninsew ukoll li issa l-Aston Martin ser ikollhom persuna oħra li għandha esperjenza ta' top team u wkoll tista' tagħti fil-fehma tiegħi l-input tagħha biex it-tim ikompli avvanza qed nirreferu għal Martin Whitmarsh li wkoll ingħaqad f'kapaċità manageriali ma' dat-tim. Ekku. Plastik, l-inġinjera li ħadu m'għandi tim jitħarred kull Mercedes li għalkemm ma tantx nisimgħu bihom tul il-kampjonat l-ieħor ġew jieħdu ġieħdu inġiniera ġifieri li jista' jgħin ukoll għax meta ġġib inti inġiniera minn tim jitwar bħal Red Bull u Mercedes nemmen li qed tigwadanja. Fejbien, nistgħu nitkellmu naqra issa fuq it-tim li żommi jew int li huwa t-tim tal-Williams illi ikkonfermaw il-Nicolas Latifi u issa ġabu l-Alexander Albon fit-tim bħala ħanejdu hekk l-ewwel sewwieq. Kemm taħseb illi jissewwi Anglo-Tajlandiż jista' jagħmel id-differenza bl-istess mod jew forsi rib ta' li kien għamil ma'kom George Russell f'daw l-aħħar sentejn? Iva, Alex Albon naraħ ta' livell tajjeb, però xej speċjali. Meta kien ma' Toro Rosso niftakru li kien għamil affarijiet żbieħ, konna kien impressjona fil-verità, però meta kien ma' Red Bull affarijiet ma' kienx daqshekk żbieħ. Però rridu ngħidu li ma' Red Bull forsi kellux esperjenza, kif ukoll it-tim kien huwa tim Verstappen, allura diffiċli biex tidħol f'dak iż-żarbun. Bħala performance naħseb li fil-kwalifika forsi ma jkunx tajjeb daqskemm kien George Russell, però fil-tellieqa nemmen li jkun tajjeb daqs jekk mhux aħjar minn George Russell. Jekk aħna naraw il-George Russell, jiena naqgħu xettiku fuq George Russell għax kultant naħseb li huwa l-jarno trulli ta' 2022. Li huwa kwalifika fil-kwalifika brillantissimu imbagħad fit-tellieqa mhux daqshekk tajjeb qejt li għamel dik it-tellieqa tal-Barejn ma kien hemm ħafna kien hemm ar-raġunijiet varji għal xi seta' mar daqshekk tajjeb fiha xi trek kienet differenti, kienet tinsib bilanċ partikolari, eċetera. Ġifieri jiena naħseb jiena fiduċjuż li Albon naħseb jiena ħajtina wirjed żbieħ. Kol Latifi ma tantx naħseb huwa wieħed mill-iktar drivers flura bħala sewwi li hemm mill-grid kollu. Semmejt punt illi nixtieq tal-abona qariżjed fuq u meta qedtilna li inti temmen illi Albon kapaċi
imur aħjar minn Rasil fit-tim tal-Williams. Fit-tellija, Fit-tellija. Fit-tellija. U ħandik il-raġuni. Mela, meta kien ma' Toro Rosso, kien imur verament tajjeb. Fil-fatti, tellaħ malajr fil-ma' Red Bull. Emmek, u kien jati prezzju, għaw, fil-midfield kien jaħdem tajjeb. Meta mar fil-ma' Red Bull, rajni ħna qra batut. Però tinsix li ma' Red Bull kif anke aċċennajt inti, isu t-tim u għam dawar ma' Verstappen. U marruf nofs is-sena u ħafna femmini ġifieri kellu naqra. Issa jiena nqabbel pereżempju il-George Russell mhux biex imma qadru għax ifhimni. Qatt iridu naraw, però għalija he has a lot to prove għal qatt. Jalla jiena żbaljat għax mejtlek li għandu truli ta' 2022. Ejn ħallu l-kummentar għasela l-iżjed tard. Ħana jrek il-raġuni, per eżempju għaliex narajk, għax per eżempju George Russell kien jibda ħafna qabel Latifi, ħafna drabi, innaf sitt postijiet qablu, tmien postijiet qablu. Però mbagħad meta niġu waqt il-liqa, kien jispiċċa per eżempju 20 sekonda qablu, fil-waqt li 20 sekonda ġilli kien ikun qablu wara 10 dawriet dan. Fhemt ġifieri jiena għalhekk naqxejn xettiku għadrin fuq George Russell, nixtieq nara s-sena kif ħadd iżvolġi. Fuqat li Alex Albon, meta kien ma' Toro Rosso kien fil-midfield, kien jagħti wirjiet biħ. Tamen imma li jista' jenkom tibdew iġibu anke punti regolari? Iva, iva, jekk il-karozza ta' ittih, naħseb iva. Fil-fatt ukoll parentesi żgħira fit-testijiet li kellna fil-Baħrejn. Marveru tajjeb. L-Anglo Tajlandis illum kellu wrijiet konvinċenti u anki wkoll fl-Ispanja fejn kellna l-aħħar testijiet ma kienx daqshekk ħażin. U mill-ewwel kien ħafna aħjar mill-Latifi mill-ewwel, ġifieri fit-testijiet li għamel issa. Però kif jaċċenena qabel. Kif jaċċenena qabel it-testijiet ma tistax toqgħod fuqhom ġifieri jfarjaw ħafna ġifieri dik issa ma tara morru l-ewwel tellieqa naraw. Ula qed issemmi lil-Latifi, Latifi li kienu koll fiċ-ċentru tal-polemika ħan sejħula hekk. F'Abu Dhabi intortament ukoll u din is-sena żgur se jkun taħt pressjoni. Kemm taħseb li speċista m'għandu skużi ħa ngħidu hekk ilu sentejn mat-tim. Naħseb wasal biex. Għandu restart tista' tgħid daqs Albon u 39 ma' 38 ġifieri MD. Ifhimni Latifi jaħseb iktar qed hemm minħabba li jippompja l-flus. Ġifieri. Jena kondi preferi kuk flok Latifi kena xie driver juhol bħal Magnussen per eżempju u juhol Kumberg xaħat ta' stoffa u ta' esperienza. Għax dika li batu l-Williams, meta jkollhom drivers ta' esperienza, jibatu ħafna. Ta' jepwis. Kont se tikkonklud il-punti għak? Le, di ħaġa rajni għaf il-passati ġifiri, meta kellhom drivers ta' esperienza, għas wieħed. Jiena nemmen li wieħed irid ikun ta' esperjenza u lieħor ħalli jkun żgħir, imma wieħed minnhom irid ikun b'saħħtu ta' ċertu esperjenza. Naħseb li nasal biex naqbel miegħek fuq dan il-punt u fejn tidħol it-taħlita ta' esperjenza u żożija wejn ħan iġi għalik issa. Mela, l-Alfa Romeo neħħew il-Raikkonen u l-Giovinazzi, Valtteri Bottas sa fl-aħħar issa ser ikun issew numru wieħed f'tim. Fil-waqt li huwa tim tal-Alfa Romeo, fil-waqt li Guanyu Zhou bis-saħħa ta' sponsors Ċiniżi irna xilu jieħu t-tieni siġġu f'dan it-tim. Issa lisa fl-aħħar Bottas ser ikun is-sewwieq numru wieħed tat-tim wara ħan sejħulhom hekk snin ta' servizz lejn ser Lewis Hamilton u l-Mercedes. Taħseb li l-motivazzjoni tiegħu ser tkun biżejjed biex l-Alfa Romeo javvanzaw minn dak id-disa post li spiċċaw fih l-istaġun li għadda? Il-fatt li ma kien lest li jiġi ma tim żgħir u jgħinna navvanzaw quddiem turi l-motivazzjoni li kellu Bottas. Ġieli naħseb li Bottas huwa wet l-iktar sewwieqa underrated nixtieq insemmi dal-punt. Meta tkun qed issuq kontra fl-opinjoni tiegħi l-aqwa sewwieq ta' żkull żmien tiffiċli ħafna u wera wrijiet tajbin ħafna kontrih.
Lura fl-2019, per eżempju, kważi, kważi sfida ħat-titlu. Ħatejn ħafna li ġibna l-Bottas fit-tim. Ħaj servi r-wol simili bħalma mill Räikkönen lura fl-2019 fejn ħajjejn fil-development tal-karozza wkoll u jgħin li t-tieni sewwieq tagħna li Guanyu Zhou isib saqaħ f'dan l-isport. M'għandix taqsam eżatt, però nixtieq insemmi xi ftit kummenti dwar Zhou. Fil-fatt kont se niġi għalih, x'għandna nistennew minn għandu? Xi nies diġà qataw barra u li ħajkun qisu Mazepin, qatt naridu naraw, però lura fl-2020 jekk tiftakru sew hemm kienet jissemma li imur ma' Renault flok Daniel Ricciardo. U ħafna nies xtaquh imur ma' Renault. Kienet bejnu bejn Lundgaard u ovvjament bejn Alonso. U xtaquh imur ma' Renault. Issa jien ma stax nifhem kif daqqa waħda semgħu l-isponsors iċ-Ċiniżi u f'daqqa waħda ma jirduhx magħna. Ma tantx tagħmel sens għalija għax toċċi l-flieles qabel ma jfaqsu, billi għandu l-flus ta' xorta kapaċi jisarraf li jsir sewwieq tajjeb. Jiena rridu naraw. Jiena femnin, nistqar li kont ftit perpless fuq l-għażla ta' Zhou li tajb ngħidu kollu wara sewwieq tal-Akkademja ta' Renault il għaliex ma nafx jekk intom issegwu il-Formula 2, ma jekk eżempju jekk hemm sewwieq li kien ħaqqu post u kien ikoll msemmi mal-Alfa kien il-champion tas-sena li għaddiet Oscar Piastri li nistgħu ngħidu hekk irna xilu jirbaħ il-kampjonat fl-ewwel staġun. Ija Mario. Insegwu ħafna u vera tajjeb. Ħasra li qed tele-driver ma' Renault kiet. Mal-Alpha, sorry, nik Renault. Mal-Alpha qed insegwu ħafna, inkredibbli dak id-driver. Xi kultant kont Nick Pinara la rispett ta' mandi jiena mhux kont ta' driver jew hekk insegwu bħal mezza bien x'kienet jagħmel sena l-oħra ma jistax jaqbad ma jistax jibsiequ u bħal drivers oħrajn li kienu għedin hemmhekk u mhux ħanejt u sena l-oħra ma dis-sena kien ħaqqu fi żgur. Għax għamil staġun tal-bliħ. Bħalma kien Norris, jiena kont jiena formola ħab insegwu ħafna xara ħafna tfal. Bħalma ma kien Norris li meta ħadu il-McLaren naħseb jista' jkun kellim tlilek ma ħafna ħbib tal-McLaren għandi ħafna ħbib tal-McLaren kont ngħidulhom għandkom xufir ta' vera fl-aħħar. Damenu, damenu. Segwu l-formola tkunu tafu minnu. Kont segwu l-formola kont nara Norris u l-affarijiet li bda tara l-iskill tara tiegħu. Bħal ma għamel Piastri, ma Piastri sab it-tielet drive mal-alp. Fil-fat fuq Norris anki jiena fiż-żmien kont ikkonfrontajtek fuq ana fil-fat kont qed lek dak iż-żmien Norris rid staġun ieħor qabel ma jidħol fil-Formula 1 u iżda kulħadd jaf x'ġara fuq il-McLaren se nilħu nitkellmu għandna staġun sħiħ niddiskutu fuq dan it-tim. Fil-fatt laqgħet insemmu żgħażagħ u l-Formula 2, ħalli inkompli nespandi fuqha. U se nsemmi sewwi ieħor illi huwa fl-iskuderija tagħkom wejn. Qed nirreferi għal Theo Pourchaire, il-żagħżugħ Franċiż. Temmen li din is-sena jista' jkunu l-favorit li jirbaħ dan il-kampjonat? Biex inkun onest miegħek lilu xtaqt għall-ewwel, però l-Alfa Romeo ma żlux għax għandu nuqqas ta' esperjenza. Dan għandu żagħżugħ ta' 18-il sena jew 19 hemm ikkorreġuni jekk se żbaljat. Le. Xi ħaġa l hemmhekk minn għalija ta' l-2002. Alright, alright. Sewwieq kapaċissimu u jekk ikompli jibni fuq dak li jagħmel istaġun li għandha fil-Formula 2, hemm ċans li narawh is-sena d-dieħla jsuq magħna. Hemm telieqa partikolari sena li ġdid ġewwa il-Monaco fejn Theo Pourchaire vera impressjona u jisni minn dakinhar bdejt verament insegwiħu kien wieħed mill-aqwa rookies li kien hemm is-sena li għaddiet fil-Formula 2 flimkien ma' Oscar Piastri.
Fil-fatt ukoll għandna kumment minn Antendu Żarb li nixtieq ukoll insellem u laqgħet jgħidilna pur xert wieled fl-2003. Grazzi Andrew ukoll ta' din il-preċiżazzjoni. Andrew ser ikun magħna l-ġimgħa d-dieħla meta se nkunu qed niddiskutu it-timijiet il-kbar. Grazzi Wayne, imorru issa għal waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna ilha li x'id-dibattitu se jkompli wara dawn. Beauty wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Zuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Dilettanti tal-wrestling, wasal il-moment tagħkom. L-aħjar logħba ta' WWE WWE 2K22 issa tinsab disponibli minn Gamebreaker fuq iż-żewġ pjattaformi ta' PlayStation 4 u PlayStation 5. Il-logħba normali tistgħu issibuha għall-prezz ta' 57 euro, fil-waqt li dik Deluxe tistgħu tixtruha għal 99 euro. Mela, jekk tixtieq tidħol fid-dinja virtwali ta' John Cena, Hulk Hogan, Rey Mysterio u l-bqija ta' sħabhom, ħaġa waħda biss għandek tagħmel, iżżur il-ħanut tagħna ġewwa Birkirkara u takwista l-kopja tijek tal-loba WWE 2K22. Gamebreaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba l-ura għal-program l-intervista il-produzzjoni ta' diskussjoni l-Kamra Sportiva intellaw kull nhar ta' ħamis fil-għaxija fejn il-lejla se jrin ukoll nitkellmu dwar il-kampjonat tal-Formula 1, l-ewwel parti tad-diskussjoni rigward il-kampjonat tal-Formula 1 li ser jibda fl-20 ta' Marzu li ġej, skużawni, ġewwa trakka ta' Sakir fil-Baħrejn il-lejla kif qegħdin taraw. Qegħdin nistgħu ngħidu hekk full house il għaliex għandna il-Fabien Zara li jinsab ħdejja fuq il-lemin l-amministratur tal-paġna Formula 1 Fan and Classic Cars u parti ta' Rotal Williams, taħti għandil il-Mario Zoppardi, viċi amministratur tal-paġna tal-forum dilettanti Maltin tal-Formula 1, parti ta' Rotal Sebastian Vettel, u finnaħa tisfel fuq il-lemin għanna il-korrespondent tal-Kamra Sportiva u editur tal-paġna ħajjitna Sport u kol parti ta' Rotal Alfa Romeo, Wayne Mikallef, illi wkoll nixtieq nirringrazzja talli l-lejla qegħdin magħna għal dan il-programm. Jekk tixtiequ staqsu xi domanda lill-mistednin tagħna jew tħallu xi kumment fuq dak li qed niddiskutu l-lejla, tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Aġġornamenti mill-diversi avvenimenti sportivi li għandna għaddejjin bħalissa. Premier League Darts, Michael Van Gerwen 4-3 kontra James Wade, it-tielet kwarti tal-finali. Iżjed kmini rajna l-Michael Smith jellep il-Gary Anderson 6-1 u il-Peter Wright illi jitlef 6-5 kontra Johnny Clayton, l-ewwel semifinali għal daqstanza tkun Johnny Clayton kontra Michael Smith. Football Ingliż, Norwich Shane Chelsea 2, Wolves 3 Watford Shay, Southampton 1, Newcastle 1, 44 minuta l-op Leeds United ċej Aston Villa 1, UEFA Europa League l-Atalanta jdawru rizultat Blues Muriel jiskurja 0 minuti wara l-gow ta' Malinovski għal daqstant Atalanta 2 Bayer Leverkusen 1, Barcellona ċej Galatasaray ċej żewġ lobiet li qegħdin inkopru biżjed dettall matul dan il-programm. Il-lobiet l-oħra Rangers 2 Stilla Hamra Belgrad ċej Braga 1 Monaco ċej UEFA Europa Conference League Leicester City jiftħu l-skor fin-nofsija l-op ftit tas-sekondi ilu grazzi għal Marco Albrighton fil-konfront kontra Ren. Logħba oħra li qegħdin ukoll inkopru fiżjed dettal.
fil-waqt illi l-lobit l-oħra li jemma d-dajna l-ispalista mil-konferenz lik Marsilja 1, Basilea 2, PSV Eindhoven 1, Copenhagen 2 u il-Norveġiżi tal-Bodo Glimt għadhom qed iżommu dro lill-Olandiżi tal-AZ Alkmaar. Għandna domanda minn Antendru Żarb fejn qiegħed jistaqsina x'jidhrilkom mir-ritorn ta' Kevin Magnussen fl-isport. Kevin Magnussen illi f'deċiżjoni sorpriża ta' tim tal-ħass irritorna ma' dan it-tim wara it-tkeċċija inevitabbli ta' Nikita Mazepin. Ħanħu around mill-panel rigward Magnussen u r-ritorn tiegħu biex anke wiġbu wkoll il-Andrew. Ma nafx min irid jibda minnkom. Sanitajek trid. Magnussen femni, wieħed mid-drivers li joġobni. Jinaħseb li meta smajt għad il-ġimgħa l-ewwel rajt ir-rumer u jisnaqas hemm minta, mbagħad meta rajt li veru, veru kont ferħan għax għaliex qed il-laħwa jisu għax kultant jisu driver bħal Hulkenberg u hekk sparixxew, fimt li jkunu ta' ċertu li jidru tajbin u ma f'daqqa waħda mbagħad jispiċċaw bla drive u ma jiġux jirritornaw qatt. Hulkenberg naħseb li ħanuża terminu bl-Ingliż has miss the bus ormai. Kellu bżed ċansijiet għat-talenti, għas-suppost talenti li għandu marrenda assolutament xejn. Akku, dejjem kien żvinturat ukoll li ngħidu għaw. Magrelsen isu l-istess ħaġa ġralu sissa. Dan forsi jkun step li Magrelsen ikollu karriera twila fil-Formula 1 ma jkunx staġun wieħed jew tnej u jiġu jispiċċa plasit, ġifieri jekk jimpressjona, hemm ċans li forsi jkompli. Huwa driver tajjeb, driver ta' ċertu kalibru, jisu veru tajjeb niftakruh meta kien mal-McLaren kien ħabbata ma' Jensen Button, ġifieri ewwel sena tiegħu qis ukoll, ġifieri very happy for him. Ma nafx hekk hawn xi ħadd oħra, Mario Wainton, ma nafx tridux iżidu xi ħaġa malaqa l-Fabian. Jisa' żid xi ħaġa lura meta kien mal-McLaren. Kienet l-ewwel sena tiegħu u dik is-sena kien ikol McLaren bnew karozza tajba seta' jieħu żgur iktar minn podium wieħed. Għalija Magnus ikju jgħetu dak il-każijiet ta' what ifs jgħetu l-Ingliżi. Il-talent dejjem ter f'Magnussen, però sfortunatament qatt ma sab ruħu f'karozza li għandha tisfida għal rebħiet jew podi. Fil-fatt ukoll ma ninsawx illi Magnussen fl-ewwel tal-liqa tiegħu ħa podju u meta fl-2015 kien hemm il-wasla tal-Honda kien letteralment sal-aħħar qed jilagħbu bejn u bejn Button minn kien se jakkumpanja wkoll lil-Fernando Alonso fil-tim ta' Woking. Fernando Alonso u issa nixtieq li nitkellmu ftit fuq tim b'ambizzjonijiet kbar għall-istaġun li ġej it-tim tal-Alpin. Dan il-famus il-plan illi ilhom jgħidu bih sena sħiħa għal dal-pjan li l-Alpin qed jagħmlu bit-tama li Alonso imexxi lit-tim u li l-siħbu Esteban Ocon għar-rebħ tal-kampjonat wara dik ir-rebħa sorpriża li kiseb Ocon fl-Ungerija s-sena li għaddiet. Kemm taħsbu li dan it-tim jinsab taħt pressjoni biex jagħtu liż-żewġ sewwieqa tagħhom karozza kompetittiva biex jisfidaw għall-podji u rebħ matul din is-sena. Fejbien, ħan isma' tiegħek l-ewwel anke naf minħabba l-fatt li naf li l-mara tiegħek Sharon hija fan kbira ta' Alonso u żgur forsi issegwi lil dan it-tim ukoll insellmuna minn hawnhekk jekk qed issegwina. U mbagħad nisma' ta' Mario wara ta' Fejbien. Jena femni, għanna simpatija li t-team ħabba l-jumma Renault, femni. Allora, b-parti tal-li Williams naħseb il-tisma għal-ma Renault dejjem ikunu fiqpa fil-qalb tagħna. Femni, t-team ħajkun taħt pressjoni kbira. Nafu li ma tantx bdew tajjeb fit-testijiet għax kellhom xi problemi bir-reliability. Però u kellhom ukoll ma użawx id-dija, però ma użawx id-DRS, kellhom full tanks of fuel u għamlu ħinijiet li ma kinux daqshekk iżjiena.
Issa, kif, man, Alonso mandu bżon lebda introduzzjoni, nafu li għadu tajjeb bħalma kien, forsi fil-kwalifika naqqas xi ftit, imma bħala fit-telli għadu kif jgħid tat-Taljan Gianfranco Mazzone kien jgħid l-annimale da gara. Jiġifieri, jiena naħseb li it-timijiet kollha dis-sena min ħajrnexxielu jsolvi dik il-problema minħabba l-ground effect cars tal-porpoising, jekk qed ngħidha tajjeb fil-kelma, Perfetto. għax qatt ma kont smajta f'ħajti u saħli f'dik il-kelma ma nisimgħux. Hawnhekk min ħajrnexxielu jsolvi dal-problema ħajjeħam kollu avvanz kbir. Il-problema Mario hija li jekk l-Alpin mhux se jagħtuh karozza tajba l-Alonso, irħilu ħajibda jnewweħ mal-medja. Mela, jien nemmen li l-Alpine li għandhom xi ħaġa li jismu Alonso. Alonso huwa l-iktar driver li hemm fil-Formula 1 li jista' jdik il-plus anke jekk fter li qed se post jgħid is-sitt post jista' jiġib dak il-ħames, ir-raba' għax għandu dik xi ħaġa temmel hemm bħalu ma naħsebu l-iktar wieħed li jagħmla fil-Formula 1. Sewa, nemmen li l-Alpine ukoll dis-sena bdew fuq sitt tajba għax jiena l-ewwel wieħed ma stennejtx li l-Alpine jagħmlu li jagħmlu dis-sena, għastennejthom ikunu qal milli kienu, biex inkun sinċir miegħek. Però li tal-pressure jinnemmel li jekk l-Alpine ħajmxu ċertu pressure fuqhom minn nifishom għandhom dal-pjan ta' 5 snin li bħal ma nafu Renault meta kienu Renault kienu ġa għamluh u ma seħħelhomx. Jiġifieri nemmen li jridu jimxu pass pass u neħħu l-pressure. Vera hemm ċertu aspest expectations minnaħa tagħhom, però nemmen timxi pass pass fejn tħol forma l-għan, fejn tħol affarijiet, tit ħafna flus u hemm ħafna timijiet li qed jonfqu wkoll. U hemm timijiet bħal huma Red Bull u Mercedes għalija it-top teams li warhom hemm il-Mercedes u l-Ferrari u l-McLaren li qed jiġġieldu qed jippoxxaw tippoxxjaw għandhom budget tajba nemmen li Renault jekk ma jitfgħu dak il-pressure żejda fuq minfushom jaslu, però pass pass. Qed insemmu l-argument tal-pressjoni u fil-fema tiegħi żewġ sewwieqa oħra li ser ikunu taħt il-lenti din is-sena ser ikunu Pierre Gasly tal-Alfa Tauri u Mick Schumacher tal-Haas illi fuq naħa għandna l-Franċiż illi jrid ikompli jippressjona jekk jrid li jsib sit tajjeb fl-2023 fil-waqt illi Schumacher fit-tieni staġun tiegħu issa qegħdin nistennew anki li ħajkollu teammate li jista' wkoll jikkumpara u iżjed kompetittiv minn dak li kellu s-sena li għaddiet inkunu nafu naqra il-talent ta' Mick Schumacher sa fejn jista' jwassal. Temmen li dawn iż-żewġ sewwieqa jistgħu jagħmlu xi ħosma tul dan l-istaġun wejn u mbagħad fejn. Bħal ma semmejt tajjeb, din is-sena Schumacher se jkollu benchmark tajjeb, fi sem Kevin Magnussen. Is-sena li għaddiet ma tantx rajna wisq minnu. Sfortunatament l-ħass kienet l-iktar karozza slow b'ħafna, allura rari rajna jiġġieled mat-timijiet l-oħra tal-midfield, u sfortunatament sieħbu ġeneralment kien ikun xi 20 sekonda wara fit-telieqa. Kollox jiddependi mill-ħass. Jekk ħajkollhom jekk jagħmlu avvanzi kbar tal-istaġun u ħanarawhom jiġġieldu sew fil-midfield li jista' jkun narawhom, eħ Schumacher ħajkun taħt il-pressjoni u l-lenti ta' ħafna. Ovvjament, kun jom u iġib il-pressure mal-ewwel, però irid jippruva jiddija dak il-pressure. Issa, min-naħa l-oħra, Gasly issa huwa xufier b'esperjenza tajba issa jiddu jsuq mill-aħħar tal-2017 meta beda ma' Toro Rosso. Irid jipprova jattira xi lenti ta' xi tim ieħor għalija f'opinjoni tiegħi Gasly għalija hija tħela ma' junior team. Sewwi underrated
un hemm li ħajja jkun konsistenti tul dan is-saġun. Biss jaf naraw lil-Tsunoda li naħseb issandu sena esperjenza u ħajibda jnaqqas dawk l-iżbalji li jagħmel is-sena li għaddiet. Allura it-teammate battle bejnietom ħad tkun iktar viċin minn dik tas-sena li għaddiet. Fabian, l-opinjoni tiegħek. Kif għalta jieb wejn ftitja għandix inżid ma ta' wejn ġifieri naqbel perfettament. Schumacher ħajkollu ġietu tajba li li ħajkollu l-Magners il-miegħu għax it-timijiet ħajkunu qed għajnihom fuq għax għandu comparison ma' xi ħadd li jafu x'isarraf. U minnaħa ta' Pierre Gasly jekk ikollu karozza tajba jaf ikun protagonist għaliex ġa wera dan kemm hu kapaċi. Alright, forsi meta kien mar Red Bull imma ġara l-istess bħalma ġara Alex Albon kien hemmhekk fi żmien li hu ma kellux biżejjed esperjenza u ma setax xi kampa ma' team Verstappen. Allura. Gasly imma li wkoll ifimni dan diġà għajnieh li f'ċertu momenti kapaċi wkoll jisraq il-xena, eh? Ma meta rebaħ it-terqa ta' Monza, eżatt, u kellu xi podium Baku minn sejjer żball. Ġifieri u promettenti, driver promettenti, ġifieri wanta l-karozza tiegħ. He's on it, kif jgħidu bl-Ingliż. Issa mela, ejja ħalli naqbżu fuq suġġett ieħor u nitkellmu din id-darba fuq il-battalja għarraf tal-kampjonat. Intom it-tlieta li qegħdin taraw din il-ġlieda ħan seħulek minn barra bħala spettaturi neutrali, kif taħsbu li ser tiżvolġi mingħajr għal issa mat-tul il-previżjonijiet? Nibda jien. Mela, jien naħseb din sena ħajkunna mill-ftit li rajna s-sa testing. Għandna 4 timijiet li jista' jkun li ħajġildu bejniethom. Dan huma l-Mercedes, il-Red Bull, il-Ferrari u l-McLaren. Kif semmejt ġiġa qabel, min ħajr jisolvi dik il-ħaġa dik il-problema tal-purposing. Ħajkollu vantaġġ, ġifieri jiena naħseb li min jirbaħ l-ewwel ġiex tlieta ikollna ġiġa indikazzjoni meta l-istaġun fejn sejjer. Jekk inkunu fortunati aħna bħala supporters ikollna xi kampjonat bħalma kien tal-2012 li konna l-ewwel tlielaq jirbħom drivers differenti. Jalla jiġri hekk jiġifieri. B'erba' timijiet hemm tmien drivers, forsi l-ewwel tmien tlielaq jien tlerfhom driver differenti kif tkun xalata lina. Però ma naħsebx li hekk jiġri hekk imma naħseb li daw l-erba timijiet ħajatu battalja l xulxin. Mario? Le, jina nemmen bħalma tgħid tajjeb Fabian hemm dawk l-erba' timijiet li qegħdin qed issirtu qed dejjem qed iżidu. Nemmen l-Mercedes mhux ħad toqgħod bil-kwieta fuq li ġara s-sena oħra tilfet Lewis Hamilton għax jemmen il-Mercedes li jiddominaw bħalma dominaw qabel kieku kemm kostatturi u kemm driver. Però nemmen li l-iktar tim li ħajkun qed jagħmel tajjeb sew ma' McLaren. Nemmen McLaren anke bħal ma qrajt sew għax jiena ma nistax insegwi ħabba għax m'għandix biex nara il-practices. Imma l-McLaren jekk qrajt sew l-inqas tim li s'issa ntlaqtu bil layout ta' ground floor per pressing count. Għax l-iktar kelma li ma tixi tuli dal-axħar, l-axħar tuża lila. Ġifieri, diġa tnuru, u huma qalu ma jafu xarfej ma ġewx u daqshekk, ġifieri se jaf qalu hekk għax jafu ma jx ħejdulek ovvja għax mhumiex boloħ, naqbel magħhom, u jaf ismani għamluhom hekk sewwa daw u qalu ismani daw huma l-affarijiet. Ġifieri dik nemmen. Minnaħħa l-oħra hemm Binotto qed jagħmel xogħol tajjeb mal-Ferrari, kien ilu s-sena l-oħra anke kien nieqes minn ċertu ġirijiet biex jaħdem mal-Ferrari. Ir-Red Bull għandhom in-new ħarija s-Superman tagħhom, jiġifieri
ħorna ħek manda unju għajdiħ, ġiviri Wolf ħalmet għek mux ħod bil-gwietu, emmik ċertajba. Pero nemmen l-Mercedes edinem, pero l-McLaren nemmen l-iktar li ħamlu l-qabżu l-sena. Wejn, l-ħal kelma fuq dil-bicċa ta' xogħol. Ħalma, sa' bina Mario, l-erba' timiet li nemmen l-ħaj ġimdu għall-sfida tal-kampjonat u ma' Mercedes, Red Bull, Ferrari u McLaren. Issa xi ħaġa li affaxxinatni hija li wan għandek erba' karozzi differenti li kapaċi narawhom jisfidaw għat-titlu. Jiena li ili nsegwi l-Formula 1 mill-2016 qatt ma rajta. U ħaġa oħra daw l-erba' karozzi għandhom l-aerodynamics, il-filosofija tal-aerodynamics kompletament differenti. Rajna l-Ferrari dik il-ħaġa mal-bodi ma nafxi, onestament. Rajna l-McLaren, suspensions kellhom xi ħaġa interessanti fihom. Rajna id-diżin radikali ta' sidepods tal-Mercedes fil-fatt illum. Jaf naraw li ġo trakka A, jaf naraw il-Mercedes jiddominaw u Ferrari jibatu, u ġo trakka B, jaf naraw li Ferrari jiddominaw u waħda il-Mercedes jibatu. Vera, looking forward għad dan l-istaġun. Nota ta' parentesi fuq dawk il-sidepods tal-Mercedes, diġa rajna lil-kap ta' Red Bull, Christian Horner jibda jgerger u jilmen ta' fuq, imma fuq dan il-sujġett ser nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla li xħajkolna program, apposta fuq dawn it-tlieta erba' timijiet. Mela, jibdew il-protesti Antonello mbagħad. Eżattament. Min jibda hekk jibdew jirfgħu ma jirfgħux ħadd ma jgħidx, issa għalhekk jistennew l-ewwel ġelli qatt ngħid, wara jibdew il-protesti. M'għandix dubju, speċjalment fil-kamp ta' Red Bull li qegħdin nisimgħu ħafna li ħafna minn dawn l-affarijiet Horner nafu xi jsarraf ħanejdu hekk. Issa jiena qabel nixtieq li niddevja ftit mis-suġġett ilha li xtaqt inkellimkom. Ftit fuq il-paġni rispettivi ta'kom u Mario ħanibda bik il-paġna dilettanti Maltin tal-Formula 1, paġna li nistgħu ngħidu hekk bdejt jiena lura fl-2015 sakemm l-impenji vari illi kolli ta' din f'din il-paġna kelli nċedi posti u llum din il-paġna qed titmexxa. Appuntu minnek Mario, minn Andrew Zarb, li huwa ħanejdu hekk l-amministratur prinċipali mbagħad hemm inti u Kita Bela weġġi li qegħdin ukoll tgħinu lil Andrew fit-tmexxija ta' dan il-forum. X'taqtek li forsi wkoll qegħdin taraw ukoll il-paġna fuq Facebook għal min ixtieq jissieħeb magħna hemmhekk. X'taqt li ukoll ittina xi ftit aħbarijiet rigward din il-paġna naf li wkoll bħalissa hemm attività dejja. Iwa, Antonello, bħalissa l-ewwel ħaġa kif kont qed tgħid tajjeb inti il-paġna li kont għamilt inti li dejjem qed tikber u tikber l-imkien miegħek ukoll biex inti qed milli dawk l-attivi li għandna fil-paġna wkoll. Plus hekk qed nipjaġu ħafna li hemm iktar membri qed jieħdu s'hemm jitfgħu artikli jitkellmu magħna ġieli anke jien naf. Jidħol membru ġdid jidħol ikellim, ma dan nafu x'imkien jien. Affarijiet li nieħu biexir, affarijiet li tnara fil-paġna. Issa plus hekk ħassir attività ngħidu kull sena il-Formula 1 Fantasy. Din ħolqu bħal mem tal-futbol ngħidha li jintaqgħet l-11 imma din taqgħet il-karozza. Taqgħet il-karozza għandek jisu budget żgħir u ġieħ ta' ras għax inti tagħmilha tgħidu iwa mela nagħmel Mercedes nagħmel hekk. Għazintuna li jattaċa miljoni mfuq ma tistax ta' mal-dir karozza. Eġeb da, użajr il-kommedja għu. Ġiviri, hija xarta sabiħa li għallu ħabib gbar tiegħi kulħadd il-lustra kemm qed nieħu biex jira u jew kellha għar minn hekk imma li x-xogħol jiena nies ma jafhmux fil-Formula 1, nies ma jsegwux, li spiċċaw isegwu ħabba din il-Fantasy għax ġatam jagħmluha, għamluha u jispiċċaw iżommulek pereżempju mal-Alfa. Ma t-Toro Rosso, għalfejna xo ma jgħidu jgħak isbaħna għamil Magda tajba, imma t-tim kun zaħi per eżempju. Jgħon kalla Hamburg, jgħin naf, jgħin għu jgħet, s-naħbri
għazel sunodu u bdaj segwi. Maġinak, da ma jifiċ fil-Formula 1, għatma segwija, ma bdaqqa wahda. Iċen bizzi rajtu, kważi ġemma la warraċ, nejta rada, nejta kittib li ġibiet u pieċir, biri, ċaħġa li jiena bħala viċe administratur tal-paċa li ta' jimma liċ li jiena għad nitħol fiq il-pieċ, u għad liċir, eżempju, manto jella xizomma l-Mekarin, jiena rrit, dejjem li jitħol, għantelu l-on kelmu, għantelu l-on ifemni ċaħġa jimma seċ tifem fil-Mekarin, nitħalmu fl-imkien, jekk għawmet jismana u ma mekaniks jiena f-ingenjers. Li ħobbu għandhom il-ħin jew bejtu kelma u jittu fdi jagħmlu hekk jew hemm diġà u mhux qed jieħdu sejħa fija, jien hekk nubiex nitgħallem għand daw in-nies huma bravi iktar minni għax jiena f'ħajti hemm iktar. Min-nies iktar bravi minni, inhu biex nitkellem magħhom, jien m'hemmx fejn il-Formula 1 ejwa għand il-Vettel, il-Vettel number one jibqa' number one sejjem jiltira. U meta nkunet nafhom mala ma tkellimniex għax kun għaddej Vettel jista' jiġi minn jiġi, ġifieri, però mbagħad inhu biex nitkellem ma' nies vasti ma' nies mentali miftuħa, ġifieri jiena ġiena anke qajt ma' nies Taljani jgħidu li kif insomma Vettel kif bdejt, kif bdejt. Ma ngħidulhom, ġifieri dik hija l-paċa ta' dilettanti li orajt hemm il-fantasy hemm kollox. Imma komunikazzjoni xaġan hu biex il-bija. Ħajkun hemm dik il-biki wa jiena Vettel qabel semmirila Antonello qabel McLaren u nitfadu dik iċ-ċajta l-Antonello. Ħalli kif ikun naqxej mifkuħ nisqalu per il-bużija. Jew Antonello ħajċi ġabu Vettel ħajprova da imma qatt ma kellhem xi dik il-bika. L-importanti li r-rivalità tinżamm fuq it-trakka u fil-fatt inħeġġixkom biex taħdu sen fija. U hekk kemm jiena kemm Kitu kemm Madoffi. Andrew. Andrew, ħajdeħilli wkoll, daqqa l-President li mhux ħjaffir jeli. Fil-fatt tisegwina, L-iktar ħaġa l-inżommu ġmadi. Imma se jkun qarajt hemm il-bika sabiħa, però dawk l-affarijiet eccessivi isma' kien hemm komment li jiena stess ma ċċettajthom, no way li ħajja nikteb komment biex jiena l-inkien Antonello pereżempju. Qegħdin nitkellmu flimkien għandu biex il-flimkien. Nagħmlu klied għax ġieli għamilna klied bil-COVID naqqas naftit, bħalma taf inti Antonello x'daw affarijiet li daw minnek u komplejnihom aħna. Nitkellmu nħobdu pjaċir, ġifieri iktar ma jkollna nies fil-fantasy iktar nu pjaċir, iktar ma jkun hemm nies meta mmur nagħmlu xi klid iktar nu pjaċir, iktar ma jkun hemm nies isegwu bħal programm li tagħmel bħallhom inti nieħu pjaċir għalfej, għax meta nitkellem fuq Formula 1 jiena passjonant ħafna fuq Formula 1, nu pjaċir nitgħallem għand in-nies, għalhekk nistieden jekk hawn xi mekaniks, inġinier, għax nies li jifhmu fil-Formula iktar minni. Jekk qegħdin fil-paġna jitkellmu iktar, jieħdu sehem iktar, jekk mhux qegħdin jagħmlu like, indaħluhom, jitkellmu nitgħallmu minnhom. Fil-fatt ukoll inħeġġitkom biex tidħlu fil-Fantasy F1 jiena wkoll qiegħed palissa nkisser moħħi biex nara kif se naqgħad il-50 miljun b'dan it-tim is-sena l-oħra jidhirli konna numru sabiħ nu konna xi. Konna xie erbajn uħra, ejja ħalli naħdmu ħalli nawguralkom u koll li nesċilna, għaxin u koll, parti għanejdu għek minn din il-paġna li ħa nżidu mqara l-41. Fej bjen minna ħal uħra il-grupp tijak, Formula 1 Fan and Classic Cars, xtajt inna fuqu? Ebbene, dak għaw kote krejajtu u għadu bl-istess mentalità li nixxerja xi news li jkun għaddej. Però mhux biss, mhux dak għax dak hawn ħafna minnhom dak it-tip ta' sajts. Inħobb pereżempju nixxerja xi artikli antiki, pereżempju stampi, ritratti ta' drivers anti misnin moddija, xi YouTubes li jkun hemm features jew hekk antiki. Iktar bħala archive. Ġifieri, ovvjament mbagħad fejn jidħlu karozzi antiki wkoll l-istess ħaġa. Iktar ritratti jkun hemm fuq il-karozzi antiki u xi adverts pereżempju ta' karozzi ta' meta kienu ħarġu fis-60s jew 70s, whatever. Affarijiet hekk, ġifieri xejn
ta' barra minna. Ma naħseb li dak li jkun, forsi jara niftakru dak l-advert jew dak il-karozzi kemm ma nara bħalhom. U anke fejn jitru Formula 1 ġifieri l-istess raġunament. Fil-fatt ukoll hija paġna interessanti għalkemm hija paġna sejra hija paġna interessanti li nistedinkom ukoll iżżuru u wkoll issegwu bħalma nagħmel jiena wkoll jiena wkoll segwaċi ta' din il-paġna. L-aħħar u mhux l-inqas wejn il-paġna tiegħek Ħajjitna Sport li hija wkoll parti minn proġett illi qiegħed tagħmel. Elabora l-naftit fuq il-funzjoni ta' din il-paġna jekk jogħġbok wejn. Mela, mela, għan semmi li jina qiegħed sixth form u ikollna dan is-suġġett ta' Systems of Knowledge. Dan nofs mill-marka tiegħu tal-eżami jinvolvi proġett li tista' tagħmlu kważi fuq xi ftit. Jina dejjem oġobni l-ġurnalizmu, speċjalment fuq l-isport u krejt din il-paġna sabiex nagħmel dan il-proġett. Bażikament naqsam xi artikli, nikteb xi artikli kemm fuq il-Formula 1 u fuq il-futbol. Dak kollox jiġifieri. Inħeġġiġkom biex ukoll tidħlu f'din il-paġna u tgħinu lil wejn ħalli wkoll nawgurawlu fl-istudji tiegħu wkoll iġib l-aqwa marka possibbli f'dan il-kors ukoll tas-Systems of Knowledge. Nerġa' nfakkarkom illi wejn huwa wkoll membru ġdid tat-tim tagħna tal-Kamra Sportiva illi wkoll jikkollabra fuq diversi artikli relatati ma' futbol. Naslu issa l-aħħar domanda, sinjuri, u inevitabilment sejjer nitlobkom xi ftit previżjonijiet. L-ewwel nett minn għandkom irrid l-isem tat-champion tad-dinja għal din is-sena. U kif ukoll min taħsbu l-serbaħ il-kostrutturi. It-tieni, nixtukkom tgħiduli fejn qed tipprevedu li t-tim favorit tagħkom ser jispiċċa l-kampjonat. Naturalment fil-kas ta' Mario mhux biss Sebastian Vettel imma wkoll l-Aston Martin hekk jogħġobkom. Jibda puntu Mario wejn u fejbien jala. Naħseb bħala ir-rebbieħ tal-kostrutturi Mercedes. U Hamilton li jkun driver li hu il-championship. Verstappen ħajkun ħdin. U bħala Aston Martin. Is-sena naħseb qiegħed negattiv. Jiena ma tantx persona negattiva, però hemm li jkun jibqgħu l-istess kif kienu. Jekk hemm avvanz jagħmlu fi ftit, għandhom dak il-pjan vera, ma xed nara ċertu affarijiet ta' avvanz mis-snin kemm ilha ħolqot issa l-Aston Martin ngħidlek mis-sena l-oħra. Ġifieri daqsxejn negattiv fuqhom dis-sena ieħor. Wejn? Jiena bħala champion ta' dinja ħa nerġa' li Verstappen se jieħdu għar-raġuni li iktar kemm ħajkber iktar ħaj kollu esperjenza u taħim da ħajbda jitgħallem meta għandu jkun paċenzjuż u meta verament għandu jippuxja. U passana li għaddit ukoll naħseb li Mercedes se jieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi. Rigward l-Alfa Romeo, fil-prattika ma tantx derna b'saħħitna u jidher li ħankunu fl-istess ilma li konna s-sena għaddit. Niġġieldu mal-ħas, Williams u jekk insomma. Kollox jiddependi mit-tlielaq ta' ħafna DNFs. I mean, jekk tispiċċa xi sitt post kapaċi dawk it-tmien punti qed tilgħu xi ġiex pożizzjonijiet fil-klassifika. Bħal m'għamlu l-Williams is-sena għaddit meta rasil spiċċa t-tieni ġodik telli għaj tista' tistħajjela hekk ta' Spa Franca Xhomp. Jiġifieri x'imkien hemm bejn it-tmien disa post. Fejbin. Jiena naħseb illi bħala champion tad-dinja ħarġa jkun Verstappen u Red Bull jirbħu l-kampjonat għaliex tal-kostrutturi, għaliex Perez dis-sena il-karozza ħadd tkun iktar naħseb jiena iddiżinjata
u koll kif ixti u koll mux għal Verstappen biss il għalix inna għatma ilu sena maħħom issa jafuħ, jafuħ il-daktija għallura u Perez nafu li u driver kapaċi pala Williams jena nishtiq li nispiċaw kem jista jkun u d-dien pero naħseb musħenġu għabel seba post per-konstrutturi Sawa wis, mela, nishtiq li wkoll noħu l-okkazjoni biex nirringrazzjakom tal-li attendajtu l-program tal-lejla. Sew inti Mario, sew inti Wayne u sew inti Fabian, niskuża ruħna tal-problemi tekniċi illi kellna sfortunatament dan huwa program live għaldaqstant kollox jista' jiġri. Grazzi kbira tmur ukoll l-isponsers tagħna li huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista tirritorna bit-tieni parti tal-introduzzjoni għal dan l-istaġun fejn din id-darba ħan nitkellmu li żjed fuq ir-Red Bull, il-Mercedes u l-Ferrari kif ukoll nintroduċu naqra x'ħaj jkun il-programm tal-kamra sportiva għal weekend tal-Formula 1 li ġa min issa nista' nikkonfermalkom hija illi l-hot laps ser jirritornaw jibdew joħorġu nhar ta' 5 wara nofsinhar u dawn ser jsiru kollaborazzjoni mal-ħbib tagħna ta' Velocity Esports Racing fejn se nagħżlu sew mill-roster tagħhom ngħidulu tin ħantuk ditraka għamlilna dawra biex ukoll nibdew nintroduċu il-weekend tal-Formula 1 iżda fuq dan nitkellmu iżjed fid-dettall il-ġimgħa d-dieħla fejn ukoll nintroduċikom mas-sigla l-ġdida u l-affarijiet kollha li ser ikollna għal dan l-istaġun. Biss fi tmiem il-ġimgħa li ġej, il-kamra sportiva, apparti li nkomplu nitkellmu fuq it-testijiet tal-Baħrejn, ser inkomplu bl-aħħar aħbarijiet tal-futbol, sew lokali u sew internazzjonali, futbol internazzjonali flimkien ma' Wayne u ma' James sajt futbol lokali flimkien miegħi, ikollna wkoll aħbarijiet rigward sports oħrajn bħal tazza ta' sitt nazzjonijiet tar-rugby u il-kampjonati ta' darts Ġermaniżi, apparti li ħatfilha xi jom bad nirritorna jekk ma jinqala xejn bl-analiżi tal-logħba Torino Inter mis-Serja Taljana. Minnar il-ħadd imbagħad ukoll il-kamra sportiva tibda tlaqgħakom mal-għaxar timijiet li ser jieħdu sehem fil-kampjonati ta' din is-sena b'diversi skedi ta' preżentazzjoni li ser intellgħu fuq it-timijiet. Nibdew minnar il-ħadd għandna sa nhar l-erba' dejjin żewġ skedi tlieta matul il-ġurnata biex nibdew niltaqgħu ukoll mal-protagonisti ta' din is-sena. Barra minn hekk ukoll is-sibt 19 filgħaxija litteralment ftit sigħat qabel ma jibda l-kampjonat ser niġbru dawn l-iskedi video wieħed illi jkun iżjed iddettaljat fuq il-sewwieqa u t-timijiet ukoll statistika li bħal kull sena jiena u Fabian illi qiegħed hawnhekk ukoll nkunu qegħdin niġbru biex imbagħad nippreżentawha lilkom is-segwaċi ta' din il-paġna grazzi wkoll lil Fabian illi bħal dan iż-żmien kull sena jkun qiegħed lesti l-istatistika itellaħħa fuq il-paġna tiegħu iżda wkoll aħna min-naħa tagħna mbagħad naqduha video wieħed li nkunu nistgħu nippreżentawh ftit momenti qabel tmiem qabel bidu tal-ewwel telliqa. Issa minn hawn u sija oħra dan il-programm ser ikun ukoll fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant tinsabx iżżuruna u tafsu subscribe hemmhekk ukoll jekk biex ma titilfu ebda mill-kontenut li l-istazzjon tal-kamra sportiva ikun qed joħroġ li jinkludu ukoll il-55 program ta' l-intervista li kellna s'issa. Mill-bija naħseb li għalissa daqshekk sakemm nerġgħu niltaqgħu grazzi tal-li segwejtuna mill-ġdejt minn għandi Antonello Abela sew fiż-żewġ streams li kellna live illum ovvjament daw issa ser naqdu fuq wieħed u joħorġu fuq il-YouTube page tagħna bħala video sħiħ u nawguralkom il-lejl tajjeb. Saħħit.
l-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.